Abdiżaziz Ħażan Ibrahim ta' 29 sena mis-Somalja ġie kkundannat 14-il xahar ħabs wara li ammetta li wettaq 3 serqiet fi 3 ijiem. Huwa ġie akkużat li bejn it-tlieta u l-ġimgħa seraq fliexken tax-xorb minn ħwienet f'Taxbiex u l-Imsida u seraq telefon ċellulari minn ħanut fl-Imsida. Ġie akkużat ukoll li huwa riċediv u kiser il-kundizzjonijiet marbuta ma' sentenza li ngħata f'Novembru li għadda. Il-Maġistrat Neville Camilleri sabu ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Thomas Camilleri ta' 31 sena mill-Gżira inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat bi frodi. Huwa ġie akkużat li bejn Diċembru li għadda u dan ix-xahar allegatament ifroda diversi persuni, fosthom xufiera tat-taksis u sidien ta' ħwienet. Dawn jinkludu raġel minn Ħattart, raġel mill-Imqabba, raġel minn Mosta, barrani mill-Imsida, raġel minn Birkirkara, raġel minn Taxbiex, raġel minn Bormla, raġel mill-Pjeta u raġel ieħor minn Ħażebuċ. Camilleri li huwa riċediv ġie akkużat li kiser il-kundizzjonijiet marbuta mal-ħelsien mill-arrest f'sentenza li ngħata mill-qorti f'Settembru li għadda. Huwa wieġeb mhux ħati. Mohammed Hussein Abdi ta' 30 sena mis-Somalja li jgħix San Ġiljan ġie kkundannat 18-il xahar ħabs wara li ammetta li fil-pussess tiegħu kellu droga. Huwa ġie arrestat il-ġimgħa filgħaxija f'San Ġiljan wara li inqabad bi droga kannabis li kienet tidher li ma kienitx għall-użu esklusiv tiegħu. Ġie akkużat ukoll li hu riċediv. Il-Maġistrat Neville Camilleri sabu ħati.